Kif għamilna fis-snin li għaddew iddeċidejna din is-sena li nagħmlu servizz fejn nabbinaw xi kanzunetti tal-Malta Eurovision Song Contest mal-futbol Malti. Fil-passat kien hemm min ħalih, ħadd ieħor ħadab ċajta. U kien hemm min ma ranix aktar għaliex ippretenda li nabbinawlu kanzunetta partikolari imma għażilna li kien ħaqqu tim jew persuna individwali oħra. Ħa naraw kif se mmorru din is-sena. Nibdew bit-tim ta' Melita, tim tal-Amateurs fl-ewwel esperjenza fil-Premier. Iddeċidejna li nabbinaw ma dan it-tim id-diska ta' Janis De Battista, Perfect Day. U kif kienet Perfect Day dik il-ġurnata li fija Melita kitbu paġna fl-istorja tagħhom imnaqxa bitri tad-deb. Il-ġurnata storika fejn Melita rebħu lill-Valletta fil-kampjonat BOV Premier u verament kienet Perfect Day għal Paċċi Salinas u Don Paolo kif ukoll oħrajn. Kanzunetta li sfortunatament ma mletix għall-finali tas-sibt kienet id-diska ta' Jilenja. Tiftakrux kien jisima? Ħa ngħidilkom lil min se niddedikaw din id-diska, forsi infakrukom u ngħinukom taqtaw l-isem tagħha. Mela, dak it-tim li fis-sajf li għadda għamel waħda mill-aqwa kampanja kwisti bismijiet kbar. Għadkom ma tistgħux tassoċjawx diska bnajna mat-tim ta' Mosta? U mhux ovvja, Tides of Illusion. Illużjoni biss kienet dik ta' Mosta li xi darba jistgħu jkampaw b'dawk il-plejers u b'dawk il-pag kbar sal-aħħar tal-istaġun. Jalla, it-Tides of Illusion jissarfu f'riżultati konkreti ħabib Sur Ġorġ. Bidu diżastruż għall-Hamrun Spartans, jew Arminek. Imma jenżommu mal-aġġettif moderat ta' diżastruż. L-Spartans ma qabdu xart u kważi waqgħu u ħadu tisbieta tajba. Id-deċiżjoni tal-barranin Bulgari mar nexxitx. Is-supporters Ħamruniżi ammettew li waqgħu għan jew ejja nkunu moderati, waqgħu għaż-żufjett, jew waqgħhom għax xi ħadd taċ-ċajt. Min issuġġirilhom il-Bulgari fil-bidu tal-istaġun? Zgur li xi ħadd waqa' ar-redikolu lill-Hamrun Spartans u d-diska li jażinnilhom hija Fall Like Rome ta' Richard Edwards. Spiċċa fit-tieni post tal-finali bħala runner-up Kevin Borch bid-diska tiegħu Needing You. Diska li tidħol kexxun għal Ormi u bl-istorja tagħhom ta' mħabba li dejjem kellhom mal-coach Jesmond Zerafa. Dan tal-aħħar, wara sentejn ma' Valletta fejn rebaħ żewġ kampjonati konsekuttivi, ħebritu qalbu u kienet jistenna li xi darba jerġa' jiddutorna mal-ewwel maħbuba tiegħu, jiġifieri mas-soċjetà ta' Ormi. Finalment, dawn irrealizzaw li għandhom bżonn lura lil Jesmond sabiex joħroġhom mill-problemi. Needing you, anzi, needing you so badly, Jess, għallek ir-reredino. Ittama l-aħħar li tmut, u Rabat diġà ddikjaraw li mhux se jarmu x-xugaman sal-aħħar tal-kampjonat. Silvio Vella u determinat li joffri sfida lil Melita u li d-dajfin l-oħra fosthom Ħamrun Floriana u Ormi. U bil-plejers tagħhom ir-rabtin żgur li nedikawlhom id-diska ta' Rakela, Keep Believing. Fil-finali tal-Malta Eurovision Song Contest marret tajjeb ukoll id-diska ta' Davinja, Betrayed. Lil min taħsbu se nedikaw din id-diska? Żgur lil dak it-tim li ma jinsabx fit-tielet post fil-klassifika kif spiċċat Davinja. Betrayed, hekk ħassewhom sensiela ta' players mikduma minn Floriana f'dawn l-aħħar snin, bit-tradiment joħroġ fil-beraħ dan l-istaġun, ibijaw u jagħtu releases lil players sabiex jippruvaw jaqtaw id-dejn. Traduti minn Club Glorious, Christian Cassar, Christian Caruana, Tyrone Farrugia, Ryan Darmanin, Stephen Azzopardi u sensiela ta' persuni oħra fost il-lista li ma tispiċċa għatta barranin li kellhom jieħdu l-flus. Kollha Betrayed. Nisperaw u nittamaw li għal-ġid ta' dan il-Club Glorious ma jkunux hu issa l-vittmi ta' Betrayal din id-darba mill-investitur preżenti, Stephen Vaughn. Kulħadd kontrina. Dejjem hekk jeqirdu l-Valletta. Daqqa lix min jilab kontri jom jilab taf, daqqa lix jitħabtu sabiex jerbħu anki meta jisibuha diffiċli biex jieħdu 3 punti kontra xi tim żgħir, insomma, kulħadd kontra Valletta. Kulħadd kontrina għaliex aħna l-Valletta. U allura x'diska aħjar stajna nabbinaw mal-leaders tal-kampjonat u champions preżenti. Us Against the World ta' Gianni.
Ftitu ma dawk il-klabs li jazzekkaw il-barranin sam il-bidu tal-istaġun u min jagħmel dan ħaqqu kull proset u kull tifħir. Tim partikolari li jmexxilu jagħmel dan żgur kien Slim Wonders. Dawn malli ngaġġaw lil Alfonso Greco irnexxilu jara futur u jara fil-font il-kwalitajiet tal-plers taljan li ġab f'Malta. Donnu Greco ra taħt ir-raġġi ultraviolet. Il-bot il-bot ta' dak li vera kellhom bżonn sliema. Tajt din il-vizjoni ultraviolet taf twassal ukoll għall-pożizzjoni fl-Ewropa. Hibernians, dawn bdew il-kampjonat b'ċertu kalma u serenità. Labu l-lop, issettjaw ruħhom u bdew ġejn il-punti. Ġabu ammont ta' punti u nqataw ma ta' fuq. Jafu li issa l-moment li jippruvaw ir-rush finali għaċ-Championship Pool. U allura, hekk kif anke Hibs għarfu li danu l-moment, anke konfermat bl-akkwisti li se jsaħħu l-attakk tagħhom fosthom ta' Tarabaj u Obinna u Bjefule, diska awtomatika li niddedikaw lil Paulistiqi When It's Time ta' Claudia Faniello, b'dedika speċjali għal partitarji kollha Paulisti. U tim li kellu pretensjonijiet kbar ta' reħq tal-kampjonat kien Birkirkara. Il-lop li bdew jilabu beda jpaxxi lajn u bi plers bħal Jonathan li iktar rebaħ onuri tal-plejer tax-xahar sa issa dan l-istaġun milli kemm rebħu tazzi Birkirkara f'dan l-aħħar tliet snin ġabhom bħala tim favorit minn ħafna. Però ħafna tawhom overrating. Overrate jgħidhom. U kif? Tajt l-istess coach tal-Stipes Paul Zamit jaċċetta din l-assoċjazzjoni ma' din id-diska. U tim li jinsab fis-seba' sema u żgur Tarxin Rainbows. Wara d-diżappunt ta' dak li ġara fil-bidu tal-istaġun, Clive Mizzi nesa dak kollu li ġara ma' sliema, u mbarka bi kbir fuq proġett li issa għandu storja mill-isbaħ, dak li rnexxielu jdaħħal ir-Rainbows fiċ-Championship Pool. Żgur li l-ġimgħa li għaddiet meta waslet il-ġurnata tal-konferma matematika li Tarxin kienu reġgħu għamluha fiċ-Championship Pool, żgur li kienet a wonderful day. U allura, Petra u Richard Edwards din is-sena f'dan is-servizz se nabbinawhom ma' Tarxin Rainbows. His name is Jeremy, working in IT, never questions why he has always been. Mamluwiex mal-ewwel sitta, fallew milli jilħqu lagħnu t-target li kien issettjat mill-President George Borch fil-bidu tal-istaġun, però ma jidhirx li se jkollhom problema biex jibqgħu fil-Premier. Madankollu, minkejja daqsxejn ta' diżappunt żgħir, xorta l-klabb baqa' jħares il-quddiem b'ottimiżmu. Naħdmu għal-għada, naħdmu għall-futur, dejjem jgħid George Borch. Il-bażi tal-ħidma rikorrenti tas-sej u l-pesu u l-investiment ta' Anton Taliaferro ikkonferma għall-ħidma ta' għada għall-futur. Toġbok id-diska l-riservajni l-ak sul-borċ. Tomorrow, id-diska rebbiħa tal-Malta Eurovision Song Contest. Nisperaw li mhux tomorrow never comes. Unal u dan is-servizz b'dedika speċjali għal persuna tal-moment fil-futbol Malti, Pietro Gedin. U mill-ewwel niddedikaw lu d-diska ta' Skar, Superstar. Dan hu l-persuna li minkejja d-diffikultajiet jekk jaffaċċja l-futbol Malti fosthom korruzzjoni kontinwa, investigazzjonijiet, mismanagement ta' fondi fil-passat, players ma jitħallsux, ecc. Gedin jibqa' inspirazzjoni u bil-grinta u b'riżultat li tiġib mat-tim nazzjonali qed inassina l-problemi kollha li jġib miegħu il-futbol lokali. Dedika per il-nostro mister, Superstar.